Il-qorti ddikjarat li l-ġurnalisti għandhom jingħataw aċċess biex jagħmlu intervisti, jieħdu ritratti u jiffilmjaw fuq ġewwa tal-faċilità korrettiva ta' Kordin sabiex wieħed ikun jaf x'qed jiġri wara l-bibien tal-ħabs. Dan ħareġ wara l-awtur Manuel Delija fittex li faċilità korrettiva ta' Kordin meta stqar inkisrulu drittijiet fundamentali tiegħu għaliex ma ngħatax aċċess biex jidħol fil-ħabs u fiċ-ċentri tad-detenzjoni. L-applikazzjoni kienet ġiet ippreżentata l-qorti f'Settembru tal-2020 meta Manuel Delija kien talab permess tal-aċċess fil-faċilità korrettiva ta' Kordin wara artiklu li kienu publikat mit-Times of Malta dwar immigranti li ġew trattati bħala annimali fil-ħabs. Lan ta' Manuel Delija kien li jidħol il-ħabs u jara l-kundizzjonijiet li kienu qed jgħixu fihom il-ħabsin taħt it-tmexxija tal-Kurunell Alex Zalli. Il-persuna li mexxa Kordin b'tant kontroversi u li spiċċa anke tilef libel li kien fetaħ kontra l-ġurnalisti ta' Net News. Manuel Delija minħa tiegħu kien talab permess biex jidħol jieħu ritratti fiż-żoni fejn jorqdu l-ħabsin kif ukoll fit-toilets u showers u anke fejn l-immigranti jinżammu sakemm jitresqu l-qorti u talab anke aċċess għall-kċina tal-ħabs. Minn dan kollu ngħata permess biss biex iżur din iċ-ċina. Issa, l-qorti qiset li t-tmexxija tal-ħabs kellha tagħti aċċess lil Manuel Delija fiż-żoni kollha li talab u millum il-qudiem il-ġurnalisti għandhom jingħataw aċċess meta jitolbu. Deċiżjoni li hija meqjusa bħala storika għal fatt li issa jista' jsir skrutinju serju. F'din il-kawża Manuel Delija kien assistit mill-avukat Paul Borch Olivier.